fejn spjega l-ħidma li seħħet fl-ewwel 100 jum mill-korpi dixxiplinati u l-ħidma li hemm ippjanata għall-futur. Fil-fatt nemmnu illi għandu jkun hemm Board of Governance illi jara il-policies u t-tmexxija kif għandna nimxu l-qudiem dwar il-ħabsijiet ġewwa pajjiżna. Apparti minn hekk il-direttur ikun qed jieħu r-rwol ta' persuna illi iwassal biex jimplementa dak l-affarijiet li jiddeċiedi il-Board of Governance. Il-Ministru Michael Farrugia sejjaħ bħal inuman il-ħlasijiet li jitħallsu l-ħabsin tax-xogħlijiet li jkunu qegħdin jagħmlu, filwaqt li spjega kif qed tiġi evalwata l-possibilità li l-Gvern iħallas parti mill-bolla tal-ħabsin sakemm qed jiskontaw is-sentenza ta' priġunerija u jkunu qegħdin jaħdmu fil-ħabs. Wera x-xewqa li l-priġunieri li qed jiskontaw sentenza ta' ħabs jingħataw aktar opportunitajiet fosthom ta' taħriġ sabiex joħorġu mill-ħabs riformati. Aktar minn hekk hemm il-ħsieb ukoll li jinxtara body scanner u ma jibqgħux isiru strip searches fuq il-qraba u l-ħbieb li jmorru jżuru lill-ħabsin. Dwar iċ-ċentri miftuħa l-immigranti, il-Ministru qal li l-Gvern qiegħed f'kuntatt mal-President tar-Repubblika l-Arċisqof waqdiet mhux governattivi biex ma jkollniex l-immigranti jgħixu f'ċentru wieħed miftuħ. Huwa tkellem ukoll dwar l-importanza li l-immigranti jiġu integrati aktar fis-soċjetà Maltija. Spjega kif il-Forzi Armati ta' Malta ser isaħħaħ l-operat tiegħu permezz ta' dgħajsa ġdida li tista' tintuża f'operazzjonijiet ta' salvataġġ. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali spjega kif f'infurzar li sar mill-Pulizija fil-Marsa ma nqabdux biss immigranti wettqu attivitajiet illegali imma anke Maltin u barranin li jinsabu Malta legalment jew jaħdmu fuq il-vapuri. Dr. Farrugia qal li fl-aħħar 100 jum kompla tisħiħ fil-korp tal-Pulizija anke permezz ta' preżenza kbar ta' Pulizija pajżana f'Paċeville. Huwa ħabbar ukoll li l-Gvern se jerġa' jagħmel sejħ oħra ta' reklutaġġ fil-korp u fid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fi żjara li jagħmel fl-istazzjon tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Ministru Farrugia ħabbar li b'investiment ta' 12 miljun euro art bħal fars tinbidel faċilità ta' taħriġ għar-rekluti u l-membri tal-Protezzjoni Ċivili. Aħbar li ntlaqet b'sodisfazzjoni minn Emanuel Bsajla, id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Qegħdin bħalissa fażi li niddiskutu x'tip ta' props irridu nagħmlu biex nimxu l qudiem. Il-props irridu jkunu mamra bl-aħjar teknoloġija, ovvjament l-aħjar element li jista' jkun hawn fis-suq biex il-ħaddiema tagħna jkunu trenjati 24 siegħa kuljum. Aktar minn hekk se jinxtara towel leather biex jintuża f'każ ta' nirien u emerġenzi oħra, filwaqt li se jkun hemm investiment fl-inġenji li jintużaw mill-Protezzjoni Ċivili. Il-membri tal-Protezzjoni Ċivili se jkomplu jitħarġu u bħalissa dejjem b'taħriġ mal-membri tas-Search and Rescue ta' Wales sabiex flimkien jikkolaboraw u jitħarġu f'każ ta' terremot.